45% tad-dokumenti tal-voti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew diġà tqassmu. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali Louis Gatz qal dan ma' One News filwaqt li spjega li tqassim tad-dokumenti ser jerġa' jibda it-tnejn. It-qassim għandu jibqa' sejjer bib sa-2 ta' Mejju. Tqassmu s'issa qisu 40 jew 45% tad-dokumenti tal-voti. Daw 3 ijiem il-ġimgħa l-kbira sibtu lejt ma tqasmux dokumenti, tqassim ħajkompli minn nhar it-tnejn mid-9 ta' filgħodu sas-sija u mit-3 sad-9 ta' filgħaxija. L-importanti jkun hemm xi adult id-dar sabiex ikun jista' jirċievi d-dokumenti tal-voti. Hekk kif fadal ftit aktar minn xahar għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, nhar it-tnejn iż-żewġ partiti politiċi jagħtu bidu għall-kampanja tagħhom. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat se jkun qed jindirizza rally f'Misraħ ir-Rebħa fil-Birgu, rally li jibda fis-7:30 ta' filgħaxija.